Meta tkun se tibda sena ġdida jew xi staġun ġdid, ħafna jibdew jgħidu issa la jasal Jannar jew issa la jasal is-sajf jew issa la jasal ix-xitwa, nibda nagħmel xi ħaġa bis-serjetà. Illi huwa raġunament tajjeb għax kif ngħidu qatt mhu tard li tibda tagħmel xi ħaġa. U matul il-perjodu imma ngħidu aħna bejn l-aħħar tas-sena l-mod tal-kelma u s-sena l-ġdida, ikunu ħafna dawk illi qisha ġejja l-aħħar tad-dinja jikkunsmaw ħafna iktar ikel u xorb mis-soltu għax jgħidu u iwa issa ħanibda f'Jannar bil-konsegwenza illi jekk qabel għall-mod tal-kelma ikollhom 10 kilo żejda li qed jafas fuq saħħithom, issa jibda jkollhom 15 jew saħansitra aktar kilos illi qed jikkawżawlhom il-problemi. U qed nitkellem speċifikament fuq is-saħħa għal raġuni illi aħna nistgħu nkunu kuntenti kif nidhru, nistgħu nkunu kuntenti kif inħossuna li huwa tajjeb ħafna, però r-realtà hi li jekk is-saħħa ma tkunx tajba, dan kuntenti jew maħniex jista' jkollu l-konsegwenzi tiegħu. Għaldaqstant l-appell tiegħi huwa dan. Li għandek tagħmel tistennix sena ġdida jew staġun ġdid biex tagħmlu, ibda għamlu llum u ftakar illi jekk qed tagħmel programm tajjeb kemm għal saħħtek u anke għad-dehra tiegħek, dan ma jridx ikun programm illi ħajċaħdek minn kollox, anzi kemm importanti li jkun hemm xi forma ta' bilanċ. Ġifieri minkejja li matul il-ġimgħa jkun idealissimu li tikol ikel naturali u li anke tagħmel l-eżerċizzju, ma ġara xejn, anzi normalment ikun issuġġerit illi inti jkun hemm xi ftit ikliet jew xi ftit snacks illi fihom tippjana li tieħu break. Bħal ngħidu aħna il-ħadd wara nofsinhar ma tal-familja, flok ma tieħu pereżempju biċċa laħam u selid, tieħu xorta dik il-biċċa laħam u selid imma tieħu deżerta. Jew inkella tieħu pizza żgħira minflok il-laħam. Jew inkella tieħu pereżempju żewġ tazzi imbit mal-ikel ma ġara xejn. Diment illi dan ikun fil-minoranza mhux problema ta' xejn għax ikun il-maġġoranza illi ħajħalli ir-riżultat illi tixtieq. Nawguralek is-saħħa u nawguralek illi tibda tieħu azzjoni issa qabel il-lejla u l-lejla qabel għada. Jien Mattejus Grasso nawguralek minn qalbi.